Fl-aħħar jiem fil-pjazza tas-Siġġiewi intramat struttura kbira għolja 15-il metru u wiesa 13-il metru, replika tal-faċċata tal-Knisja Arċipritali ta' San Nikola li jinbniet fis-seklu 17 fuq disin ta' Lorenzo Gafà. Dan huwa xogħol tal-Għaqda tan-Nar San Nikola. Colin Xkembri, membru tal-Għaqda, spjega li din l-opra fil-piroteknika intramat għall-ewwel darba fil-festa tal-1985 fuq l-inizjattiva ta' Nicole Manjon, magħruf bħala Dirbis. Oriġinarjament l-istruttura kienet magħmula mill-linjam u kienet tinkludi biss replika tal-faċċata tal-Knisja. Din hija l-ħames darba li qed issir bil-membri tal-Għaqda ilhom minn Awwissu tas-sena li għaddiet jaħdmu fuqha. U din is-sena inkludew ukoll numru ta' disinni oħra li jinkixfu waqt il-ħarqa lejlet il-festa. Hija biċċa xogħol enormi kif għadna li xħadet diversi xhur biex tintela. Fil-fatt għandek il-proċess tal-mili tal-gass li dak irid isir bil-fors fix-xitwa ħabba temp u l-umdità, u allura bdejna mbagħad naħdmu fuqha bħala struttura għal ħabta ta' Marzu. Sa ġimgħat ilu konna għadna għaddejjin, però l-estejnija, u l-aħħar ġimgħa konna hawnhekk fil-pjazza biex narmaw issa dak il-frame li hemm bħalissa. Colin spjega li l-istruttura hija magħmula mill-aluminium u tinkludi aktar minn 60 tilar li wieħed jingħaqad mal-ieħor sakemm tifforma. Tinkludi wkoll gass partikolari. Huwa gass tat-tifi ngħidulu aħna gass partikolari għaliex hu il-gass jintefa' però jixgħal mbagħad parti oħra minnu biex tifforma d-disel li jkun imiss. Wars li jintefa' d-disel li jkun imiss jerġa' jixgħal il-kumplament biex tixgħal il-Knisja u d-disinji li jkun għatfadal. Din l-istruttura hija parti mill-ispettaklu tal-Lob tan-Nar tal-Art li jinkludi wkoll 9 tirdieden fil-pjazza tas-Siġġiewi. Tinħara għal ħabta ta' nofs il-lejl probabbilment. It-tama tagħna u l-rieħ forsi jkun ta' xi ħadd immara jżid naqra llum ma jimpurtax ħalli n-nies li jkunu faċċata tagħha jkunu jistgħu jgawdu aħjar. Din is-sena il-festa Siġġiewin hija aktar speċjali għaliex qed igawdu r-restawr tal-istatwa titolari ta' San Nikola.